Jien Jessica. Uħut minkom jafuni. Imma l-istorja tiegħi ma tafux. Madwar 20 sen ilu jiena twelit familja li tħobni. U f'ambjent ta' opportunità u libertà. Iżda ommi tirrakkonta żmien ieħor. Żmien fejn ma kienx hawn ċertu faċilitajiet. Għalhekk qed napprezza t-tagħlim li nista' nieħu. Il-libertà li natatli u l-opportunitajiet li għandi quddiemi. Ħaniġġieled għad-drittijiet tiegħi kif għandek tagħmel int. Jien ħa napprezza l-ħin mal-familja għax nafli huma ħadmu għalija. Ħadmu għall-ħajja aħjar. Forsi ma nafx żmien ieħor, żmien qabel l-Unjoni Ewropea. Imma kuntenta ngħid li dawn l-aħħar 20 sena kienu mimlija b'tagħlim, għaqda u ħidma l-futur aħjar. L-Unjoni Ewropea għalija hija tagħmel li l-Ewropa kull min jaqmar fiha jista' jgħix fid-dinjetà. Hija l-aħjar għodda li għandna biex insaħħu d-drittijiet tiegħek u biex wliedna jgħixu aħjar milli jgħixu mis-sirietna. Il-Maltin ħadu postom mal-mejda ta' qatt kbir ta' pajjiżi Ewropej, parteċipi fl-akbar suq intern fid-dinja. Fetħet opportunitajiet għal eluf kbar ta' Maltin u Awċin u llum għandna l-aħjar drittijiet fl-istorja ta' pajjiżna. Drittijiet aħjar għall-familji u għall-ħaddiema għalli mhux jgħixu biex jaħdmu imma jaħdmu biex jgħixu fid-dinjetà. L-Unjoni Ewropea hija l-aħjar forum biex l-isfidi li jkollna bħala poplu bħala kontinent nelbhom permezz tagħha. U dan iċ-ċans ħtafnih. Il-Maltin qegħdin jollu l-vuċi tagħhom. Biex nikbu l-istorja mhux biss ta' Malta iżda anke tal-Ewropa.